Lura mill-qabar, lura mill-mewt, luraw bin-nar li ħasbu li tfew. Tun il-fjuri r-rere mistfaċċa, Eva waqat it-tuffiħa jinġbarta. Is-serpi sejrep lejja gidma u jizvina, bħal qed tibqa' toħodha fil-vina. Anka jien familjari mad-dwejja, minna li jassibt id-dawl, one way taħt il-mina bil-mija l-avvis, suq bil-mod lura. Għax rajt kif aħbar ta' ħabtada tħabbat fuq minn għadu magħna, u għadhom jissaraw mal-fatt li tilfu l-xaħat li qatt ma ssumew li mhux ħajaraw l-għada. Rajt kif id-dinja tagħhom tieqaf mat-telfa, imma l-alarm jibqa' jdoq f'din id-dinja mxelfa. Imma żmien anke l-memorja tibda tidher imżelġa, imma ma tistax tmur lura. La xejn, lura tfal żgħar li konna, lura meta tagħmel x'tagħmel teħel inċorta. Naf li l-aħwa l-bar ħajħossuha meta ommok taqsam diferu taqlaħħa doppja. Dejjem ironika meta jsawtu mbagħad jgħidu li f'isem l-imħabba. Allura bdejt inbul fix-shampoos, nagħti golden showers lill-familja kollha. Iħossni cool li fuq il-vendetta, nitlob la jiskopru mhux ħanaqla xeba, u mbagħad skoprew lajt xeba. Snin ta' skonnessjoni, rabja u mibeda. Issa fast forward għal dis-sena fejn morna terapija u qed tifforma l-idea li ma nħossni skomdu ngħid lill-ommi li nħobba. Għadna lur imma qed naħdem fuq li kien hemm nieqes. U meta niġu għan-nieqes, onestament qed nixba. Narra tfajliet bħala son li rrid nifqa. Il-bot mill-miliet tatni qalba xorta, miftuħa bera ħurejta simpatija bil-mira moħbija li turi sidira. Kont immatur iġġilidna, ġili nsibni ħares lura. Lura meta qalet tinfaqa tibki spiss, lura meta x-xewqa kienet tieħu l-aħħar nifs. Meta semmajtilha diska u għamlet 3 minuti titħaq biss, kien il-moment li rajt il-poter ta' tbissim onesta. Anke jekk tiġi bil-prezz li tnejku bija, kont qed immettidi fid-dejn biex nara kuntenta. U issa li qiegħed inħares lura, imnalla kien ħadd ieħor għalik għax miegħi kont tispiċċa tweġġa'. Jew ikollok bżonn xeba paċenzja. Għax faċli tara li għandna l-problemi, terapista qalli naħseb wisq fil-passaġġ qed tagħmel fil-preżenti. Għatlu jien iżżob naf Nieħu gost nirrifletti meta niġu għall-ansjetà tibtanti li ma nirremetti. Fl-istess ħin mhux ħankun jibes fuqi meta terġa' tiġri. Ego straġi nibda nibki meta jfaħruni, kemm jista' jkun nara l-valur ta' mara wara d-deri. Imma minix perfettu kolli nammetti, ġili noqgħod naqa' ħażin ħares lejtejk timolla fil-bikini. U jekk tmur lura t-tielet vers tibda tifhimni kif maqbud f'daċ-ċikli, kif imbagħad noqgħod nibki naħseb fuq l-eks riċenti. Dik storja simili imma vera differenti, ħaqqa vers indipendenti u ħan indirizzaj sedaw qudiemi. Xi żopp! Toqgħod tgħid li ma stajtx ittini li rid meta li rid kien li tieħu ħsieb lilek innifsek. Ma nafx. Ġili naħseb li qbad tinfexxi r-rabja li għandek lejn ħadd ieħor fuqi. Mhux qed ngħid li nkont perfett bl-ebda mod, mhux ħanġib skużi. Hemm sentimenti li issa qed nifhem x'irtajdli, azzjonijiet li għamilt jien li kienu banali, mumenti fejn ma kellix empatija meta kont kellimni, imma dammi fuq ħafna drabi li kont hemm biex inkunu onesti. Instessat li ħadd qatt ma prova daqsi, saħansitra jirrid nibqa' nipprova, int tajtni, imma b'xi mod ġej tajt li tradejtek ngħidki li m'għaddiġ ġurnata li ma ħsibx fuqek. M'għaddiġ ġurnata li ma ħsibx fuqek. Xbajt nara video staqtates u niftakar fik, xbajt nara self-help forsi jgħinuk ftit, xbajt nispera li qbad rutina li tagħmellek ġid. Xbajt. Onestament, minix aħjar minn ajra, minix grafi laqqas, u ġew ħafna momenti fejn ħsibt li mexjin il-qudiem imma konna sejrin lura l-baħar ta' granċ li jien newlu koplaw. Di għal kull talba li weħlet mal-kopla, u għal min iffaċċa żmien ibes imma kompla, jaqdef biex ma jaqax lura flok qatt iġib skuża. Bużu.